għadni kif għamilt dmiri bħala ċittadina Maltija votajt f'din l-elezzjoni, proċess demokratiku importanti li għandu m'għandu qatt jittieħed for granted. Il-Maltin ta' qabilna ġildu ħafna u siltu biex ikolna il-possibilità li nażlu r-rappreżentanti tagħna. Fil-fatt meta naraw x'qed jiġri wkoll waqt traċedja li qed isseħħ fl-Ukrajina fil-gwerra li hemm, ma ġebna tista' tgħid naraw kemm il-proċess demokratiku ri tiġi missielet għalih kuljum. Jiena nappella li l-kull minn għandu dmir jivvota f'din l-elezzjoni li jiġi jivvota u jagħżel ir-rappreżentanza tiegħu. Grazie.